mulei alishtrifna Idaltihet vilfarad shalom Henalin auf ismek echlisram Mir sarat lijarabna fidun Talas nishomulei fulimoti Isal chiyata ulidegdaifin Unatafna midbayat taruhna Sabimish al-dei Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Mulejla titbieċ minni, qawwa tiegħi fit-texenni. Jiena dudu tal-art u mhux bniedem, żebleħ tan-nies tkasbir tal-popli. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħut li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. O Alla inti salva lill-bniedem f'kull żmien, imma issa qiegħed tferraħ lill-poplu tiegħek f'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawar il-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilt għalik u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li serin jieħdu jew diġà ħadu tweli ġdid fil-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej. Araw se nieħu l-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet. Ma jitnitzux aktar bl-allat folozz u l-ħwejjeġ moħżieza tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena insaffihom u huma ikunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom u jagħmru fl-art li jien kont tajt il-qaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missirijiethom, jagħmru fija huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' sliem, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettakhom u nkattarhom
u inkiet fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes l-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jaħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Il-mulej jaħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej xandru għal-bot fil-Gżejjer. Ejdu, dak li xerret l-Iżrael jiġbru u ħarsu kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ, jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hem tagħhom. Il-mulej jaħarisna kif ra jaħares il-merħla tiegħu. Jekk jogħġobkom inkom u bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom l-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Għalem l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li għamel Ġesu emnu fih. Imma xi ħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulu x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qasisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedriju u qalu x'sejrin nagħmlu għax dan għall-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali u jekk inħalluh sejjer hekk kulħadd jemmen fih u jiġu r-Romani u jeqirdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom, Kajfa, li kien il-qasis il-kbir dik is-sena għalilhom: intom ma tafu xejn, anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qasis il-kbir. Huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġens tiegħu. U mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda l-uliet ta' Alla li kienu mxerda. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu m'għaddix aktar fid-der f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim, waqt hemmhekk mad-disċipli tiegħu. Kif wasal il-lejl tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja tiegħu Ġerusalemm qabel lejt għar-riti tal-purifikazzjoni u ma feċċew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitla' għall-festa? Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Wara li Ġesu qajjem il-Lażru, dan kien l-akbar miraklu li Ġesu għamel. U allura l-idewwa tiegħu aktar ħraxu kontra Ġesu. Tantu hekk li kif turi din is-silta sar komplott biex Ġesu jinqatel. Anke tismaħħa biss tkexkxek
aħseb wara s-sir lil Ġesu rridu joqtluh. Huma ħasbu li jekk jeħilsu minnu il-poplu jkun salvat. Imma mingħajr ma kienu jafu dawn kienu qegħdin jinterpretaw it-tifsira tal-mewt ta' Ġesu li bija huwa salvana. U allura dinja waħda mit-tifsiriet tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Mogħtija sa mill-ewwel żmien tal-Knisja. U allura il-mewt ta' Ġesu kienet bħala sakrifiċċju li liben offra lil missier għadnu biet tagħna l-koll. U allura kif nistgħu nibqgħu indifferenti lejn il-mulej qudiem l-imħabba kbira li wera magħna. Naturalment iżis aħna għandna dejn kbir ma' Alla u dan id-dejn li aħna għandna qatt ma naslu biex nħallsuh għal dak li għamel għalina. Allura kif jista' jkun jien ngħix mingħajru? Kif jista' jkun jien ngħid li m'għandix bżonnu? Kif jista' jkun jien nibqa' ngħix indifferenti? Kieku narfu ftit eżis minnu Ġesu għalina, kieku bqgħu ċerti mawx il-gwaljaw fid-dinja illum. Imma dik hija d-disgrazzja illi l-bniedem sar jogħġbuh aktar il-ħwejjeġ ta' din id-dinja milli forsi s-Sinjur Alla. Veru li ma naraħx, imma nħossuh f'dak li hu għamel li jaqa' taħt is-sensi tagħna, id-dinja kif ħalaqa. U allura eżis din il-ħaġa nitolbuh l-Ġesu ngħidulu, mulej Ġesu, kull darba li nitbiet minnek għatin il-kuraġġ li nerġa' niġi ribek. Għax kultant il-bniedem veru jiżbalja, veru li jkun aljenat, imma Ġesu jagħti grazzi lil kulħadd u l-grazzi li tina l-mulej importanti illi naraw x'namlu. Jekk il-kuxjenza tiegħek qed nigriżni fuq xi ħaġa, mhux nibqa' indifferenti, xi trid minni mulej, dak li trid minni lest li nagħmlu. Allura din is-sentenza importanti li nagħmlu fil-ħajja tagħna. Mulej Ġesu, kull darba li nitbiet minnek għatini l-kuraġġ li nerġa' niġi ribek. Bil-wieqa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Attrabi li fil-lejl tal-lejt se jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu s-Santu nitolbu. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal-refuġjati u l-eżiljati nitolbu. Għal-min jivvjaġġa blajru fuq l-art jew il-baħar biex jasal fis-sliem fil-post mixtieq nitolbu. Għalina biex nitalmu nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna fis-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum nitolbu. U fiskit nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej, la titbieċ minna, imma fittexenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjus tiegħek, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina
il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Mamudija aħna nistqarru ismek. Ilqa l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq, niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien raddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżam fina drawit il-ħżiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit it-tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħr il-kobor tiegħek l-anġli jiqimuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-koll ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafin il-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna qudiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbuk u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qawmin mitlok doris tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u roħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe Żewġa, ma' San Ġwan Battista u l-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, ma' l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li knisja tiegħek tul il-mexxa tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb u xewqa dil-familja li inti li tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien itaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxatta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fedi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna għal bniedma u sobina u ma jwarra biex ħen jindawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Alla. Nħobbok, Signor Alla. Kienu l-ħar
dawk li msimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tiegħek Ġesu twajjeb ħafferu hemm. Kjoġobkom bil-wieqfa. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nadurawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddis ta' ibnek, ekku kol tatina sem min natura tiegħek ta' Alla bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li l-Marija tal-Alla tal-bnedmin nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safi Marija ħanina min qalbna nitolbuk għalli minna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.